Iċ-ċelebrant tal-qudiesa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-kol. Kollox għad jispiċċa, jew għad ikun hemm mument li fih dak li suppost jinqeret jurina li hemm dak li għandu jibqa' u jibqa' l-dejjem, dak li sejdinna Ġesu illum. Ħajsemmilna affarijiet li narawhom kuljum, biċċiet minnhom breaking news. Imma mbagħad jgħidilna xi ħaġa iktar. Li Ġesu biss jista' jgħidilna, id-dinja ma tgħidilniex. Imma l-kelma t'Alla tgħidilna. Ħuti, ejjew nidħlu fina nfusna, nindunaw minn aħna quddiem Alla, nitolbuh jilqana anke jekk aħna midinbin jaħfrinna u narfu l-ħtijiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħniena. Inti it-tama ta' min jgħix għalik, Kristu ħniena. Inti tagħti l-paċi minn din l-art lil dawk li se jkunu l-qaddisin tiegħek. Mulej ħniena. Ħajħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Ejjew bil-qalb infaħruh glorja għal Alla fl-għoli tas-smewiet. Fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Roddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Ma l-intenzjonijiet tagħna, ir-ringrazzjament lill-Alla li nixtiequ nofru, qegħdin nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. Nitolbuk o Alla li inġarbu l-ferħ għax aħna marbutin miegħek. Ħalli lena sħiħ u bla tmiem ikun ġej mill-fatt li qalbna tistrieħ biss fik. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien iqum Mikiel,
il-prinċep il-kbir, dak illi qiegħed fuq uliet il-poplu tiegħek. Imbagħad jiġi żmien ta' għawġ li qatt ma jkun der ieħor bħalu minn mindu ġens kien ġens sa dak iż-żmien. Imma jkun żmien li fih il-poplu tiegħek jinħeles daw kollha li jkunu stabu miktuba fil-ktieb. U ħafna minn dawk li huma rieqda fit-trab tal-art jistempħu minn għall-ħajja ta' dejjem u minn għall-lajb u l-istmerrija għal dejjem. Il-bnedmin bil-għaqal ikollhom fuqhom dija bħal dik tas-sema u dawk li jkunu waslu l-ħafna fis-sewwa ikunu jiddu bħal kwiekeb għal dejjem ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żomm fidejk xortija. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Flimkien ħarrisni o Alla għax fik jien nistkenn. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Ħarrisni o Alla għax fik jien nistkenn. Intallimni it-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ħarrisni o Alla għax fik jien nistkenn. Qari mill-Littra lil-Lut. Kull qassis ieħor imur kuljum biex jaqdi l-ministeru tiegħu u joffri u jerġa' joffri l-istess sagrifiċċju bla ma jistgħu qatt inneħħu id-dnubiet. Imma Kristu wara li joffra sagrifiċċju wieħed għad-dnubiet għad għal dejjem fuq in-naħa tal-lemin ta' Alla fejn qiegħed jistenna sa mal-edewwa tiegħu jitqiegħdu mirfes taħt riġlejh għax hu b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem lil dawk li huwa jqaddes. Issa fejn hemm il-maħfra ta' dnubiet ma hemmx għalfejn isir aktar l-offerta għad-dnubiet. Il-kelma tal-mulej. Nqumu għall-Evanġelju. Isru u jitolbu il-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull ma għandu jiġri u tifqu quddiem bejn il-bniedem. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu wara jiem ta' dwejjaq. Ix-xemx tiddallam, il-qamar jitlef mid-dija tiegħu, il-kwiekeb jibdew jaqgħu mis-sema u l-qawwiet ta' smewwiet jitqalbu. Imbagħad jaraw il-bniedem ġej bi sħab qawwa kbira u bi glorja. Imbagħad jibgħat l-anġli tiegħu
u jiġbor fl-imkien il-maħturin tiegħu mill-erba' tirjieħ minn tarf l-art sa tarf is-sema. Mis-siġra tat-tin kapaċi titalmu dil-parabola. Meta l-fera tagħha tirtab u tarmi l-weraq, intom tintebħu tgħidu is-sajf qrib. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri, kunu għafu li hu fil-qrib wara l-bieb. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan nisel qabel ma jiġri dan, is-sema u l-art jgħaddu. Imma kliemi ma jgħaddix. Dwar dak il-jum u dik is-sija ħadd ma jaf meta se jaslu. Ħaqqas l-anġli fis-sema, ħaqqas liben ħlief il-missier. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-kelma talla hija wake up call, alarm. Ħlif affarijiet ħżiena fil-bidu ma smajniex. Għax fl-aħħar tad-dinja se jkun hemm taqlib dwejjaq. X'imkien ieħor hemm miktub fil-Vanġelu ta' Mattew mart li jittieħed, ġens kontra ġens, violenza u gwerer. Jurina wkoll il-climate change, li x-xemx qed tiddallam u l-qamar jitlaf mid-dija, il-kwiekeb jaqgħu u l-qawwiet ta' smewiet jitqalbu. Imma minn da kollu x'irid joħroġ? X'irid jgħidilna lilna biex naqtgħu qalbna, biex nitilfu t-tama, biex noqogħdu ma nagħmlu xejn quddiem sitwazzjoni bħal din illi dak li tkellem minnu Ġesu 2000 sena ilu illum biżżejjed tafas buttuna u tgħid dal-Vanġelu qed isir. Għaddejjin minnu issa. U Ġesu jrid jiftħilna għajnejna. U qed jibgħatilna llum 3 messaġġi, 3. Pruvaw ftakruhom, 3. Irid iqawwilna qalbna t-tama, ħajibda ġublew ta' tama dal-waqt. It-tama. It-tieni. Għal min qata' qalbu jew jgħidlek m'hemm xejn. Irid jgħidilna kuraġġ. U t-tielet messaġġ ejjew nagħmlu xi ħaġa sakemm għadna nistgħu. Impenn. 3 kelmiet. It-tama, il-kuraġġ u l-impenn. Ħammurru għall-ewwel kelma li qed jgħidilna. Id-dinja x'sa jsir minnha? Aħna li qegħdin hawn x'se jsir minnha? X'se jkun hawn bidu jew tmiem? Se nisparixxu fix-xejn jew se nidħlu f'realtà li tibqa'? U hawnhekk tiġi dak li qalilna l-profeta Daniel, wieħed mill-profeti l-kbar. Illi f'dan ix-xahar ta' Novembru qed jagħtina tama. Dawk li huma fit-trab tal-art, dawk li huma fit-trab tal-art, u tinsewx tgħid l-Iskrittura, ftakar li t-trab kont u t-trab terġa' ssir. U allura Daniel qed jgħid dawk li huma fit-trab tal-art jistempħu. Dawk li jkunu waslu ħafna fis-sewwa ħajkunu jiddu bħal kwiekeb, il-kwiekeb tas-sema. U din min qed jgħidha? Mikiel. L-Arkanġlu San Mikiel, dak li qed jgħidilna bħal Alla ħadd. Min bħal Alla? U hawnhekk l-aħħar tad-dinja, l-aħħar minuta tiegħi u tiegħek mhix qerda imma glorja.
Mhix tmiem imma bidu ta' milja. Messaġġ ta' tama. Kemm għandna x'ngħidulu grazzi lill-Alla hemm barra. Ħafna reklamar, iġaluna niġru wara x-xejn u nindunaw li mhux kull ma jleqqu għadeb. U allura Alla tagħna qed jgħidilna jistempħu. It-tieni għandna messaġġ ta' kuraġġ u jgħidilna l-istorja tas-siġra tat-tin meta taraw dan kollu qed jiġri diżastri naturali, erfgħu raskom, qawwu qalbkom għax il-fidwa tagħkom qrib. Kemm sabiħa. Ġesu se jerġa' jiġi. Imma d-darba mhux ġol maxtura, mhux ġol arta Betlem, laqas fuq is-salib. Ġesu se jerġa' jiġi fil-glorja. Ara x'ngħidu wara kif ħadd tiftakruha f'dal-messaġġ ta' kuraġġ. Malli Ġesu jiġi fuq l-artal u l-qassis jgħidilna issa Ġesu ġew jgħid dan il-misteru tal-fidi. U aħna x'ngħidu? Inħabbru l-mewt tiegħek. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, tiftakru għal ħarbiċċa dejn, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Iva. Il-glorja mhux tiegħu biss. Iwa rebaħ l-mewt. Iwa qam mill-imwiet. Imma rrid li aħna wkoll nirbħu x-xitan, nirbħu dnub, nirbħu l-mewt biex il-glorja tiegħu jaqsam magħna. Semmur inħejjilkom post biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. L-aħħar ħaġa, mhux messaġġ biss ta' tama, mhux messaġġ biss li għandna bżonnu ta' kuraġġ, imma l-aħħar ħaġa messaġġ ta' impenn. Kull min jidħol l-arb hawnhekk u tħares lejn dik il-faċċata tal-Knisja sabiħa, hemm arloġġ itektek għax jgħaddi żmien. Iż-żmien jgħaddi u ma jistenna l-ħadd. U hemm arloġġ ieħor din naħa li m'għandux minutieri imma għandu miktub xi ħaġa. Qiegħda fuq l-iswed, qiegħda fuq l-abjad miktuba bl-iswed. Mill-Iskrittura, ismagħha. Ibni os iż-żmien. Ibni os iż-żmien. X'inhu importanti? Li int ma tintilifx. Għax ħafna nies qed jintilfu ħaqsir il-għomor. Qed jitilfu rashom u d-direzzjoni ta' ħajjithom. Iż-żmien jgħallimna, isajjarna, iħejjina, jaġinna għall-eternità. Għax dak li tista' tagħmel fi żmien, malli ma jkollniex iktar żmien, ma nistgħux nagħmluh. U allura oss żmien. Kemm ingergru, kemm neqirdu. Oss żmien. Ma nitażnux, Fader ma nsibx ħin. It-tfal ammittom imma qatt ma noħodhom il-Knisja. Ma nitqarbi, ma nsibx ħin Fader. Veru l-ħajja maġla. Imma araw kemm ngħaddu ħin fuq is-social media. Kemm ħin. Tgħidli moħħli nista' nutilizza aħjar iż-żmien tiegħi. Titażżinx fil-ħwejjeġ tal-Alla. It-tielet. Ejjew nagħmlu xi ħaġa tajba sabiħa kemm hawn minnkom. Tajtu ħajjitkom għall-familja, kemm għandna reliġjużi jiddedikaw ruhom għall-oħrajn. Kemm għandna nies, kemm għandna żgħażagħ li huma qalbhom tajba, jixtiequ jagħmlu xi ħaġa sabiħa. U l-aħħar ħaġa, dak li tiżra taħsad. Dak li tiżra taħsad. Il-bieraħ kien hemm tifel żgħir, kont qiegħed parti hekk ma' familji, u dak tifel żgħir bida jgħid jien nixtieq nisma' is-song qatt ma kont smajt bija. U nagħmel imma din is-song x'inhi? Ix-xemx titla
għal kulħadd. Ix-xemx titla għal kulħadd. Jekk tħarsu lejn l-immaġni tal-Madonna ta' Pino li aħna nħobbu, u intom li qegħdin id-dar, ħafna drabi t-televiżjoni iġib dik l-immaġni ta' dik l-ikona. Il-Madonna taf li għaddejjin mit-taqlib. Il-Madonna taf li għandna mart li jittieħed. Il-Madonna taf li ħafna nies qed jimirdu, mhux biss fil-ġisem ma wkoll fir-ruħ. Il-Madonna taf minn xi aħna għaddejjin f'dan nuqqas ta' paċi, f'dil gwerra dinjija, taf. Imma qed turina xem taħt riġlejja, xem f'dik il-pittura. Nent kelmet il-Madonna xem. Hemm qabar vojt. U l-Madonna ta' Pino qed tgħidilna ma' Kristu intom li tiġuwaw, intom li tħobbuni, nixtieq ngħidilkom minn hawn minn ta' Pino messaġġ ta' tama. Dawk li jinsabu fit-trab tal-art jinstebħu għal ħajja. Messaġġ ta' kuraġġ il-minqa ta' qalbu, il-min miexi fit-triq u jgħidlek ma nafx fejn se nagħti rasi fader, żbajt ngħix. Irrikorri għandha u tieħdok għand Ġesu. U messaġġ ta' impenn aħna kollha li qegħdin hawn. Ibda minni. Malli l-qassejs il-lejla jgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu. Mur għamel xi ħaġa tajba għax l-imħabba ma tmut qatt. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħala is-sema u l-art dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier li bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salvu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier, għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja. Ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'hom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistarma udija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Irroddulek ħajr mulej Ġesu. Li b'din il-kelma iż-żomna saqajna mal-art minħabba t-taqlib li hawn madwarna. Inna terfalna qalbna lejn is-sema. Ejn lill-Papa Franġisku, il-lisqof tagħna Anton waqt il-vista pastorali, is-saċerdoti, il-missjonarji, ir-reliġjużi biex inxandru mal-Evanġelju messaġġ ta' kuraġġ, messaġġ ta' impenn u messaġġ ta' tama. Nitolbu għall-eżistana mejtin. Kieku m'għandniex il-fidi f'Ġesu, kollox ngħidu jispiċċa, kollox jgħid, kollox jisparixxi. Imma x'għandna l-fidi fl-imħabba li ma tmut qatt, aħna nwettqu dik l-imħabba li tenna ngħixu ma' Ġesu illum u għal dejjem. Nitolbu għall-eżistana mejtin, nitolbu għal paċi fil-familji, ir-relazzjoni tal-koppja, il-paċi fil-qlub, il-paċi fil-Knisja u l-paċi fid-dinja. Nitolbu, ismana. Nitolbu issa dawk in-nies li qegħdin maqudin magħna huma ħafna. Nitlob għal dawk in-nies li ġew jitolbu ma qalawx il-grazzja. Nitolbu biex ngħidu grazzi lil Madonna llejla, għandna ħafna x'nirringrazzjaw. Nitolbu għal dawk li m'għandhomx mi jitlob għalihom.
nitolbu. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Kol missir għaddis dal-kalċili salvana għajsi għalina de għaziz ta' Kristu feddejta Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Għatina mulej l-sagrifiċċju li qed nofrulek jaqlalna l-grazzja li ma ninfirdux minnek tant li jgżbinna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l-fuq Nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek. Għedtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u tajtu l-possibilità li jibqa' maqut miegħek maħluq xbija tiegħek int li ma tmutx imma tgħix għal dejjem għalhekk mal-anġlu maqaddisin infaħruku bil-qalb inkantawlek. Qadis, qadis, qadis mulejja Allah tal-eżerċti ismewit u la mimlija bil-glorja tijek Osanna fl-ola tas-sewit imbirek min ġej fi-semih il-mulej Osanna, Osanna fl-ola tas-sewit. Għaddis tas-sew int mulej għax int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina il-ġisem, id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu. U kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħaj, tal-disċipli tiegħu qal ħudu wixorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabru għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna għalina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi, kemm aħna xortina tajba, hawnhekk għandna l-Ġesu. Għajnejna qed jaraw ftit ħobs u ftit inbit u l-fida qed tgħidilna Ġesu ħaj. Ejjew tawliet li aħna namlu kuraġġ f'dan Alla li jrid jagħtina it-tama meta kulħadd qed jitlef it-tama. Li jrid jagħtina il-kuraġġ minkejja l-inċertezza. Li jrid tassew jagħtina l-impenn biex inħobbu għax dik l-imħabba ma tmut qatt flimkien. Missierna. Fis-sema aħfrinna d-nubien bħalma naħfru l-minuħati għalin. Iddaħħalniex. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-Apostli qed tgħidu lilna nħallilkom is-sliem, natikom il-paċi tiegħi tħarix lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslim waqda li trid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ngħidu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Mulej, mistoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħek. Tqarbina ta' xewqa. U Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. U Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħli għax offendejtek, nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-tqarbin, nirċevik spiritwalment b'din it-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, ejja għandi. Irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
iżjed minni. Grazzi Signor Alla, u aħfir li Signor Alla. Kif għanna l-Ġesu Ewkaristija nitolbu għall-eżistana mejtin. Dik it-talba li sa mill-antik l-eżistana kienu jgħidu bil-wieqfa. O Ġesu sagramentat, ikollok ħnina karità, il-erwieħ tal-purgatorju, taffilhom mill-pwini u eħlishom min-nar, ħudhom fil-ġenna miegħek biex igawduk fl-eternità. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħu huma fil-paċi, nitolbu. Ħadna mulej id-don tas sagrament tas sema, bl-umilta kollha nitolbuk biex da s-sagrifiċċju li jibnek ordnalna biex aħna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna fl-aħħar tal-Quddisa. Biex ninaqdu anke ma' ħafna nies li bħalissa qed jitolbu magħna. Se ngħidu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna hawnhekk lil Karmela Grima għall-intenzjonijiet tagħkom, ir-ringrazzjament dak li tixtiequ tgħidula l-Madonna, l-grazzja li tixtiequ taqilgħu għalikom jew għall-oħrajn. U mbagħad fl-aħħar tal-Quddisa min jixtieq nidħlu fil-kappella żgħira flimkien miegħi biex illum ngħidu grazzi lill-Madonna mill-qalb ta' kull ma tagħmel magħna. Infakkarkom illi taħt it-tsuntir tas-santwarju hemm wirja ta' pasturi u oġġetti maħdumin fis-sqallija ġewwa Xakka fiċ-ċeramika u mażbieħ ħafna u min jixtieq minnkom tistgħu tinżlu tkunu qegħdin tgħinu wkoll is-santwarju u mhux biss inxerdu l-kultura tal-presepju, il-kultura tal-presepju. Bħala għada ġimgħa Kristu Re, u allura l-aħħar quddisa fis-santwarju tkun fis-6 u mhux fil-5 peress li fl-4 ninaqdu mal-isqof tagħna u se ssir purċissjoni Ewkaristika minn Pjazza San Franġesk lejn il-Knisja tal-Adorazzjoni, il-Knisja ta' Savina fi Pjazza Savina. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nitfgħu ħarsitna lejn il-kwadru tal-Madonna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu, ir-roddu ħaj.